Danu San, Radio Malta. U suppost, issa qegħdin hemmhekk, sinjuri, inselmulkom u nilqawkom għall-aħħar episodju tal-Bons Babas minn fuq il-Bonġu Bass. Ejwa, sinjuri, niskużaw rwien għal dawk li kienu mqabdin qabel ma ġradna xi ħaġa, ma nafx x'inhi, imma ġradna xi ħaġa. Issa qegħdin live, grazzi għal kulħadd insomma, għal kull min jissapportjana u għal kull min x'jismu għaw. Dejjem is-sapportjana tul daw il-5 snin sħaħ li konna nxandru fuq ir-radju. Issa, il-Bonġu Bass illum qiegħda pparkjata hawnhekk fi Pjazza San Pawl, tajjeb. Il-Pjazza San Pawl hija dik il-pjazza ta' fej l-Akwarium Nazzjonali u minn Bonġu Bass ħanġibu Bons Bass għaliex li se nagħmlu l-lejla ħankunu qegħdin niltaqgħu ma' daw kollha li jixtiequ jiġu saħdejna u jgħidu kelma u propjament bdejna bil-mistiedna dok uffiċjali. Iwa, u jiena nixtieq nagħmel ir-rassenja. Rassenja? Iwa, mela ndawru l-mikrofoni kif u nibdew namlu l-ewwel persuna li għandna preżenti fuq il-bass u hawnhekk għandna Ansel. Present. Sorry, stajli present, ser. Ansel. Ser. Ejja, fl-aħħar. Min inti ser? U jażidili. Present ser. Issa ngħid jien dik kif qamma qlibtu għal Malti, eżempju, l-present. Sur. Ħlejni tax nofs studenti qogħdu li rigal minn għal-jum ħanidħak. Tajba. Ma tajba l-rigal, jekk hija li ma tal-Malti ngħid jien preżent xini. Preżenti, ġifieri. Presente. Prezenti. All right. Ma nafx. Issa, mela, Mario il-Panzer. Oh, sir! Għanina. Tadgħara li jek, meta tibda tajjat ħafna, vera ser tinżil li għabad. Missier Ansel. Hej. Ek, il-prezenti għaw. Ansel, illi... Presenti. bil-ħidġen. Ma tistax tgħid li l-familja tiegħek ma jissapportjawx, ġifieri minn daqshekk. Żgur illi ma tistax tgerger. Le, ma ngergirx. Isma, jiena nixtieq inħabbar jekk kiexħat kienet jisma' sorry. Imma Issa tajjeb ukoll. All right, mela. Da minn tiegħek dak, sura ġus. All right, minn tiegħi għandek raġun. Skużawna sinjuri ma daw il-live streams u mbarazzek u ma kollu affarijiet ġodda lina. Imma, mela minn hawn ix-xinsel għan niskola li din isegwuna għandna lil Ruben Aquilina, proset, grazzi ta' veru Grajs, saliba John Clinton, CJ, dak l-aħħar darba mar tajjeb. Xebaħ voucher ta' 50 euro ħalla bil-kolla dejjem bil-Bons Babas. Nkun onest, miegħek weħelli kollu. Tipprovax isma' minni għax u nibqgħu hekk tajjeb. Mela, jiena nistgħu nħabbru sinjuri. Tajjeb, mela jiena nixtieq speċjalment għax dalodu waqajna emotional. Tajjeb, waqajna emotional. U issu nsejna nħabbru b'ħaġa li konna inna 9 ġimgħat ngħidu li ħanħabbruha. Tajjeb. U għalek, sinjuri, bi pjaċir inħabbar illi ir-rebbieħa tajjeb, tal-kompetizzjoni tal-vuċi tal-Genius, tal-Vodafone Genius, meħat Ajr Ansel! Brava, proset, brava. Well done. Għafolli għallum għamiltilkom naċċajta, għallof snar. Xiex, iyo. Sewna l-għom minn reba, għattilom xejn sewa l-competition jilu dan jamorru għal-mobile, naqsmuħ, u da zek, bara ma nafxala kem għandi pjaċiri li ħatkun taħdem maħna, xorta kondi hu pjaċiru kolli n-mur għal-mobile. Isma, kif kienet dil-avventura lik? Mela, kienet avventura sabiħa, tħaltalija bis-serjeta kollha. Vera, għandu tajnik, kem tqabdet. Tex kem weġġaw nies biex jieqedaw illum. Le. Imma meta hekk nagħdu bis-serjetà. Isma' ufqajt. Kelli ħafna supportiva, nirringrazzjahom minn hawnhekk għax dawk il-voti kollha ġew. Fil-fatt hemm l-AFC. X'it ngħid il-punti? Qabad il-mikrofon, inkella ma tistemax. Trid turi xi tkaxkira tagħtu. L-ommijiet hekk, L-ommijiet ikunu. Lucy, aqbad il-mike. Lucy. Jew ħad titkellem bil-mike, jew ma titkellimx. Lucy, mort tiftaħar diġà tal-grocer u hekk, Lucy, għara kux miex ġib Lucy. Xej, ħad ħarbatna Lucy l-lum. Abġitienna diġà da ġejja. Ansel, ħanara. Għajdli. Ħanara tkellem. Yes, man. All right. Ommok hekk, imħarbtek. Ejju, mħarbtek iktar minni. Ejwa, vera, isma'.
Meta rebħet ħadd gost, ħafna. ħadd in-nies tal-grocer jivvutaw lajt il-verità. Le, għaxxe, ħadd ma jaf. Ħadd ma jaf. Veru. Ħadd ma jaf. Mela, Ejja. isma. Ġifieri, dawk li votaw la minn qalbhom. Għal-kapaċità tagħha. U għakapaċa, u mhix dik biss. Taraw kemm isewwiwkom ukoll. Għalhekk ridtek issemmi kemm. Tini nara il-mobile phone. Tijaj? Aw il-telefon tal-Bonswa Bass. Il-telefon. Tal-Bonswa Bass. Għalix, sinjuri, il-ġimma dejk il-nan ċandru ġimma l-oħra. Ninawdex tajjeb, il-Bonswa Bass. All right. U kellna f'moħna li najdu happy birthday lil-ħabiba tagħna. Imma sfortunata mhux se ngħid min ma mhux kwant. Imma sanna d-diela l-berdis. Għaddiela ma xorta ċajta ma frankatix. Mhux hekk? Mela, ħan nispjegalkom is-sitwazzjoni x'inhi, anzi spjegaħilhom inti. Mela. Ma nafx sanna Dil-ħabiba tagħna tagħmel il-jingles tal-furrejt. all right. Tajjeb. Issa, Pant, ħandaħlek fil-kwistjoni għax naf li nżulek għasel daw l-affarijiet. Mela, ħanċemplula, tajjeb, jisima istanurjulek ħalli tiġi dak il-ħin, tajjeb. U inti ta' parsi għandek bżon jingle għal-pompa tal-petrol, x'taħseb? Ħatamel xi riklami u għandek bżon tikkrea jingle. U jimbdejt naħseb, eżempju, diesel, unleaded, nimli julek kif trid int. Tajjeb xi ħaġa on daw x'taj. Anzi, ndaħħalulek tinstema' aħjar, ndaħħalulek kif trid int, x'taħseb? Fidi. Tajjeb. Ndaħħalulek kif trid int. Għandek il-numru ħanċemplula ħanippruvaw naqbduha, sinjor, normalment ma nippruvaw naqbduha min-nies qatt ma jkunu hemm, imma insomma nippruvawa tajjeb. Mela, tinsiex għajdilha inti ħanurik l-isem? Jħan kellem naqra b'mod pompier. Inti tista' tkun int. Mela inti tindirizza bħala inta l-jingles. Tajjeb, inta l-jingles. Tlaqna. Ħanaraw taqbadnix. Hello! Hello. Emmek enta l-jingles għalli jista' jkun hija. Iva. Ismani, xirili, għasibx li tofni li. Jena, ma nafx, Mario Mario, mis-sġiewi, ma nafx tafnix, forsi bil-pumpa. Għandi pumpa tal-petrol. Hello, issa, ħanej, sorry, xin għara la sġiwija nitkellem, ġifiri ta' diskosi. Ħanejd li għandi bżon jingle. Jenna, forsi anka biex nġbur naqra aktar klienti. U għaffurietek, għattifem. Forsi jenna, forsi nejdlek per eżempju diesel, unleaded, ndaħħalu lek kif trid. Jew xi ħaġa, ovvjament inti tifhem iktar minni. Forsi tista' tirranġu li xi ħaġa. Jenna. Mela. Mbagħad tiġi tkuntu għali inti. Għaxin ħankun sinċir miegħek. Għaxin qalu li inti tal-jingle. U x'ismek eżatt hija? Marija tal-jingle, Marija tal-jingle. Mela, isma' x'ħat għamel? Nirranġaw xi ħoġa hekk? Mela, Marija tal-jingle. Mela, ismani, lex, Marija tal-jingle, waqt id-diska rrida jien, id-diska għatnek. Xalej tal-petrol. Xalej, minn xalej, Mario jien. Mario, anzi, għajt il-panzer u kella, x'dawk jak jafuni. Mario, il-panzer, ibiħla l-edit id-diesel, u jdaħlu kif trid. Saħseb. Tajjeb, naħseb ħanimpjegak Marius. All right. Tajjeb. Kristina Kazolani. Minem. Id-Danusan. Imma kif dejjem nistennik tejdili. Kull sena niprofaw namlu ilek fil-berde eżatt, għax kena nxandru dakinar, palissa da live fuq Facebook, għax għajer naġġornak tajjeb, imma ġirat inna da xej bicċa xol. Xġara? Dakinar ma xandarniex, għallu ma stajniex namlu ilek, imma allura ma frankajtiex xorta blajta tajjeb. Lami, ma blajt xej, ma kont naf minn kien, imma zgur ġajda. Imma għanajdlek vera kont pro kif t-kiljaj tal-bicċa ta' xol. Ekku, brava. Kont għamil xie wahda, ma insomma. Affarijiet li jiġru. Kristina, bġimatajt jew ġimatej, għajdu l happy birthday. Kif iskom? Tajbin. Naħseb dal-waqt nġib il-kom diska, tijaj. Tista ġibejwa fil-ħodu. Tijar ġow Ġulien għajdlu għaddanu sant. Jahraq ilek. Isma,
Grazzi ħafna, Kri, inħobbuk. Happy birthday, kemm għalaqt? 25. Għadek zaħir Allah jbirek. Għadek zaħir. 25 taħt idejk biss, imma. Let's go. Ciao. Ciao, Kri. Ciao. Għanħallija, sanni. Ejja. Għanħallija. Isma, bizbal, sinjuri, fil-konfuzjoni, edin ħirġin live minn fuq il-profile TI personali, ħanippoġġi l-link fuq il-paġna tagħna uffiċjali, dik kienet il-problema. Willi nġenna għalek ma tajtu bikonġet natikas. Taraw. Xiex. Għattu saġġelija. Friħom jata. Isma, ġifiri, ma taħsibx l-għanna nif u narġaw nibdew minna ftit. Le, nibqaw emma nxie ħamser roħi għarawna għandallawom. Mela, komplejna, ħanibdow s-sanduru daqxej suġġetti illi kienu. Ija, il-lum propju tkellimna dwar il-hops kif tidilku. U jena unek għandi Lucy, mela ħniftaħlek il-mike. Inti l-ħobza, kif tidlika minnaħa wahda biex niftemu, ekk ħatamel sandwich. Inti xtajdlu sandwich jew sandwich? Bil-mike, bil-mike. Ina sandwich. Sandwich, ejja. Sand, jew sand. Ara ma t-korreġilix il-mami tijak. Se, kolla, la tajda sandwich. Sandwich. Da memx. Sina naf kif tajda. Kif tajda? Sandwich. Tajjeb. Issa, Ansel, ħalliħ sandwich. Mela, meta tagħmel sandwich, tajjeb, inti tidlek dinnaħa u dinnaħa, jew inkella tidlek. Ħala. Sandwich. Iġvidu waħda minn dawk il-żom waħda, di serja, Ansel. naqra minn posto. Għati ċans, ħana ġan femila. Zom, ħana raw di l-bicċa xol, mbaffem jenna kenti, naqra, dritta. Ara miskina kifini mixruba di t-tifla. Mela, issa, spiegalna x'tagħmel. Ħana ġan femilek, mela, sandwich. Which ma which. Mela, dinnaħa tidlika u dinnaħa tidlika jew. Ekkejwa. Femmitek tidlek iż-żaq u d-dar. Żaq u d-dar. Jiena żaq biss il-ħobbidluka. Umbatek titkun ħelti, idlek waħda biss. Fimta san, battilek dal-ħodu. Għalek ja ħasra mażġib ta' isa ringa. Issa, il-diskussjoni kompletaw. Il-diskussjoni kompletaw, ma nafx għadċamiltu toast il-ħobza tal-Malti. Mela, tajba. Etna jgħalija, jena mort etnajlek nofs l-Europa u bħal ħobza tagħna memx, tajjeb. U mort Tunes u kol, ma nafx joċ, imma mort Tunes, u ma nafx taqsam ma suġġett. Le, ma forsi anka l-ħobz tagħhom. Issa, dik immaġina ħirġa mit-toaster sħuna, tajjeb. Taqbat il-butir, hemm ditta partikolari li nħobb ukoll. Nista' ngħidu li mietla. Għalix, ma jiddu tuna sponsor biex najt li miju. Issa, id-dellika minn fuq. Distana, gold. Gold. Ejja, keri. Issa, ma teqli banna ħal-ora. Miġannin il-pak. Teqli banna ħal-ora. Teqli banna ħal-ora, tidlika minna ħal-ora, sa' tant jibda għattallek il-butir, t-zomplat. Id-daħħala bħal-ek. U li t-jettikon. Issa, guys, ma nafx tek tamlu biex intom, imma jek taqbad panina tkun anka nixfitlek u tqattaħħa slices inti u titfaħħa toast. Kieku taf kem tiġi tajba u anka dik tiflaħ il-butire. Kjet jisma l-grassu bħalissa ħasħazin. Il-pita bread kemm miħelti. Dik ek tabbija bil-butir iġġennek bitjubija. Vera ta' jew vera. Isma, san. Tabbija, inti mux ma tkunx qed tieħu ħobz bil-butir, imma tkun qed butir bil-ħobz, tajjeb. Femta? Isma, san, all right, ta' hemmhekk qiegħda. Issa, qegħdin istortjati n-nies tilajn ukoll. Iżbal, sinjuri li ġara illi fajni fuq ta' Sander u jena ma b'nax bid-dilt mill-ewwel law, ma insomma. X'kont se ngħidilkom issa biex inkomplu naffrontaw panz, inta ġurnata barra. Mal-pompa. Mal-anzjani. Il-lunch tiegħek fiex jikkonsisti meta tkun mal-pompa? Il-lunch tiegħi taħwit enormi. Tipo. Daqqa protein shakes, daqqa ftira mimlija. Panz, nista' nistaqsik mistoqsija għax jiena din. Inti raġel li titrejnja
Ejja. U titrenja ħafna. Ejja. Imma. U bħalissa anka saqqa. Ejja, jider. Ma bliket. Pals, tista' tqum. Ħanġibuk mindi u tamlinna l-muscles, il-muscles. Nara. Ġifieri u li għandu, għax għandu l-muscles u terfa pants. Nerfa, nirringrazzja l-eżat. X'qed jiġri? ċet jiġri, xinu jiġri, xie jiġri. Mela, ħanejdlek, nikber u nkabbar iż-żaq, dika sinjal li ma nkunx qed niekol iker tajjeb. Imma. Excessive. Nkun qed nieħu ħafna pereżempju excessive proteins. Qed tifhem, pereżempju qabel pizza pereżempju kont ngħidil għaliha. Issa pereżempju tlieta fil-ġimgħa, tnejn fil-ġimgħa noħodhom. Pizza. Qed tifhem, mela. Ġifieri. Għalissa enjoying life, enjoying life. Imma happy? Ejwa, għalissa li ġi inkaxkal. Da sekk. Kollu xi ejwa. U ħans id tal-botir. Pereżempju jinta Tista' tgħidli biex jispiċċa li tħobbin. Partijak. Il-pak? Il-pak hija il-pak. Ansel, inti li jispiċċa int. Li tħobbin x'inhu? Li jispiċċa, li tixjom. Ta' jkun hemm naċ fih da. Dak ta' biċċajt imma. Mhux marġarin. Issa di. Sa' kien ħaj speċjal punt. L-eret nejt, per esempio, vera jġobni meta jkun jibes. U taqbad il-pakket, titfog fil-ħobsa, ma delikx! Titfog bil-ħobsa, l-ħobsa tamilaj! U daħħal, u daħħal! Isma, permettu li naqra, xaw ħafna nis rrit najdilom hello għax qed jikdbunna tajjeb. Għaw bizibilju ta' nis, mela. Chris Sattar, proset nismakom fil-ħodu, thank you both. Umbat, yes il-panzer tana, pero dal-ħodu għax-xaqa miħaje, et il-kawki, xamilt il-għalet? Xamilt il-għalet? Mikrofon. Sorry, jatil! Jax fil-majk, sorry. Għawet il-ħina fl-tider zaħira, sorry jek forsi xejjaħtek hija. Xattila, panz, għajli. Ifimni, konna t-nitkelmu fuq affarijiet jina f'tajja ta' U ċuja tatlu fimni għandu rasmin u xie 42. Għal-tijaj, 42. Sorry, ma għafx nsejt kemet li mux ħanajt. 43 għanda, 43 għanda. Naħseb xaġa. Sizzar minna Il-bambin mana, fl-axħar, mela, ħana nistanaj dal-gom di, mela. Sander, moħħu ma tux li kien. Vera. Mela, ħalfemkom u għajdu li jintom. Nalla, u għol, ma toddux bikbjam, nalla. Isma, mela. Eżempju, inna isu ġimatejn għamlu l-promotion għal-orkestra. Kull darba li ġaħat tal-orkestra. Kull darba li ġaħat tal-orkestra, jgħidlu aħna ġejjin. U kull darba jgħidlu, ma nistawx immorru, għax għanna event. Orrejt. Jiġi ħattijħor, għandkom biljetti le, fil-kasa batinna jerba ġaħna ġejjin. San, ma nistawx. Dak stress sajja ta' fil-ħodu. Fl-istess ħin batinna Clinton Paul, di Clintess. Tajjeb, biex immorru l-lunch tijaw. L-istess. Taħħom. Taħħom. Eti wedu li ħajmur meta hija fl-istess ġurnata ta' orkestra u fl-istess ġurnata li għandna l-attività l-oħra. Allura x'jiġi? Imma l-ar. Ansel. Bazzazzieħ. Meta dak? Meta? Huwa waħd iktar gravi. Ilu jgħid li għandu 43 meta du kemm jara 42 sentejn. Ħajdu nara. Isma, ġeja Xarlin Mikallef, ġifiri neħelsuħ dal-program, għabel tiġi. Marija Antea dik iż-żaq, di l-għettajta, ovvjament li n-na ma t-sax tajdilna jek. Xiktar, un-bat għanna, Lucy, Andri Farrugia. Tafu l-Andri? Ħabiba tijaj. Adrian. Jaw semmitu semmita u koll? L-Andri? Adri. 44 il-tess! Sentej, zar minna sentej! Terġa. Isma, eja ħanajdu kifini? Għada sjew. Ma nasibx li għadda minn mazzezz li tiġi l-pompa dik. Kif jgħidu Taljani, acciaio inox 18-10. Isma, jina kurjus, missirek xie għamel? Il-papa għandu stena ta' mastru daċċa. Nistan saqsik fi ħagġat għaxkidar personali. Missirek bid-daqna? Iva jew le? Ġili kun. Imma bħalissa? Bħalissa le. Mel-ommu kienet. Dejjem taħdem. Tiħna għal-mikrofon. Ħala mastru daċċa. Xtiħu miegħek għax-xogħol bħala lunch?
Jitkellem hu, Lucy, mhux ħad titkellem int. Mela ta' fil-ħodu għala miljon naħdem mal-kompanija. Uwija. Għabma smajt ma studax jaħdem l-aluminium. Fil-ħodu ma studax, fil-ħodu għala miljon. U flasġija ma studax. Tajjeb, issa t-raġunax bieħ, zummu għek, tajjeb. Issa, xtiħu għallan ġdik l-importanti? Jena, fil-ħodu jogurt. Dak tajjeb, bal-bakterja. Għaddisa kafija. Għaddisa kafija? Bikollu. Tuffiħa. Għannejna, dinja ta' il-dieta mux tal-fastening għed Tikol għan-nofsija. U xtikolek li jkun? Hops li tamil Lucy, mela tal-ammelin il-hops. Il-kawada jkun. Il-hops kull fil-ħodu. Jidik mini frist tal-hops fil-ħodu. Ija. Wara l-biet, nistennija. Ija, Lucy. Jek mal-hops. Tal-hops. Għabel ma jiġi, insomma. U tuffiħa, l-aranja u l-lanċ. Ħanżira d-dinja. Fruttiera di kolent. Fruttiera. Xejet. U drink, misa semmik drink normali. Xkuluru? Kannella. U l-pipi xkulur joroċ wara mbagħad. Dik it-taħlita kollha. Kollu rawa. Viola. Għazin. Tutti frutti. Isma' naralkom da xiex għallu n-nisa tal-ħobs meċiet, diġa. Mela, Mar Grima ftit miż-żewġ naħat, unbat Meredith Merċieqa, xaktar semmi tal-Lucy u koll, minnaħa waħda, għaxin kella ndellek il-idi kolla. Naqbel. Imma nitfa ċappa butir għaxek tiġi tajba. Dak il-nutritionist attak tal-qalb sajtjo. Fjona Ivan Kassar Mizzi, da jow Spanjoli uħġiġ kun jomijiet, zgur mux b'dak l-ammont. Vincent Mikallef għatma d-dili minn moħħi li minn naħa wahda, imma niprofa namelek. Le, għana għetnajdu għansi dawkum ma' għammelin. Naħseb servi iktar il-buti. Mux hekk bis, imma sewa t-tajt Lucy ta' inti tamel dilka wahda il-naħa fej għandek il-sina, għattifem fuq. Tajjeb, għalli t-tijela, għaxik tamela isfel tintilef mal-bqija. Muġet najdilkom, ġifiri jekk għanna fuq u isfel. Ma fuq tijela. Tkellem, jow ma t-tejċ. Ajden. Lucy, inti mara tad-dar? Tijal Mike. Mara tad-dar? Naqa tal-garax, nimmaġna tinżel, nadda ftit? Il-garax. Għanna tad-dar u tal-garax. Issa, inti, kif zomru għek? Tikol hops u għek matul il-ġurnata? Le, matul il-ġurnata le. Le? Maċ tikol? Jogurt. Jogurt. Lews. Għalla jbirek. Frott. Da, għanna d-dinja 12% tiġi kon fi xar. Zgur mux armati bil-ħaxix u kol fil-ħodu. Le. Ebbat f-sinar. Zgur baqqa f-sinar. Tiġans. F-sinar, jaw xie soffa, jaw xie bicċa hops. U bos l-erba neħdu xie bicċa pudina matte. U l-pudina kif ikolkom ta' milient jew inkella? Bla hops. Bil-hops. Bil-hops. Għara, tajjeb. Jew ikelna xie spanċ jew. Isma, nistaw issa li ħatibda taħdem maħna t-tifla tijak u kol. Tibat li pudina maħħaxina ġennin il-pudina bis-serjeta kolla. Kajjena mħobba. Isma ħankelmek, ħanajdlek. Ma ħobx il-ħelu, ma l-pudina da. Isma, u jek mux tajba ħanajdlek biex tkun ċara. Mela, ismawni. Ħanitfalkom post, sinjuri, fuq il-Facebook u nishtiq minn għandkom tiddiskrivolna il-lunch illi tieħdu, rajt għaxol? Għal-plenejx. Aħna fil-verità. Il-kastana għadaq xej differenti, per essin kollu naħbun fil-ozzafilaxi, jaddeċidejna namlu grazzi għal Plenage lu ma sponsor tagħna wkoll daw ġibunna li kelli kalkulana l-kaloriji u x'nafjien. U minnaw nirringrazzjaw. Għara tkun famuż kemmu tajjeb. Isma, ma vera. Qabel konna jew ma tikol taf kien jiġrilek tkun għaddej bix-xogħol u jekk ma jkollokx likel ma tikolx xejn. Umbat tiġi sija u tiġi kindannazzjoni tal-likel najdila jena. Nista dal tiġi bil-kom likel. Għamilu naqqa maħallek, Le, tiġi bil-kom likel, danna tiġi bil-kom healthy. Mela. Isma ħana raġeja, mux tal-li healthy, tal-li calorie counted. Ġvirinti tajdu għara, jimma rix neħxien u jġiblek. Eżempju, il-panzer jek jħodlu baqra sħiħa kull-jum. Baqra sħiħa. Le ma veru. Għalla ħares dan xkora liri biex titemmew. Imnalla milnajek, għax jiena l-ewwel wieħed, ġifieri, jekk ma narax likel ma nikolx. Vera, dir minn moħħi li nikol.
Issa wara li għamilna dil-kadda kollha jiġi l-grassu u jtina dieta li tissapporti biex tiekol. Ara nara. Sander veru. Fil-fatt hija jaġġibni. Jiena pereżempju Alla ħares meta kont bid-dieta kien dak jiġib ħelu. Jiġib xeba ħelu hemm il-ħanut il-pompa. U jekk ħatara ħatiju. Jekk ħatara ħatiju. Issa jista' jkun hemm banana, jista' jkun hemm naċa msajra. Li jiġi. Xi waħda bil-pastezzi fil-ħod. Isma' Panz, nista' nsaqsik xi rigward il-pumpa tal-patrol. Ġieli ġiet tittantak waħda bħala pumpier. Ejwa. U kif tinduna li tittantak? Efemni. Tinduna l-ewwel issa xtaqti €5. Esma. Tifadda li semma dan jiriwa vera. Tiġi ta' spiss dak l-ewwel sinjal. Issa, mbagħad ovvjament bħala kummenti ovvjament. Tipo, tista'. Le, ovvjament, alright, jien naf, ma tipo x'pumpa għandek? Twil il-pipe! Dik famuża ħafna dik. Xara kemm għandek loka doppju sens xogħol, okej? Itfa' ġewwa daħħal. Daħħalhom mlini kolni. Imma ħanejlek Għattalli. Le, għax isma'. Għax eżempju vera tal-biraħ tal-pompa tal-petrol għalli dal-kliem. Għalli kemm nitfalek? Għatlu imlija. Ara meta ħarġet l-imlija, bro. Ismani, ma għafx kemm jiġu karozzi għol-jum. Tal-imlija, bro. Panz, ħanajdlek uħra. Issa di mux fuq Isek bħal-meta jina li għataf kif nara l-imlija, bro, għan tal-pompa. Isek bħal-meta koll istar. Taddi ħdej xaħat li jider li għandu xaġa, għadlu, alright. Sakke mux fil-maternity ward, ma t-tegż għal-bej. Għajdi den jħija. Mela, jiena eżempju l-mara tijaj. Tajjeb. Minna għu nselmu meta nsemmu l-mara ta' den jek joġobkom u bil-wiefa, grazzi, unaġom kod. Alright. Mela tieħu l-flus mill-istess kont, imma tmur tiġbed 20 għaw, tmur tati petrol €20. Bħalli kieku. Li tati 60 u timla tank, u li tati 20 mux l-istess xala. Femi li Nfema, mela. Biex nfema. Per eżempju għandek klienti jiġu jihdu, jek per eżempju jen niftaħ 6 darbet fil-ġimma, daw jiġu 4 darbet fil-ġimma. Jiddu 10 euro. Kważi kull-jum. Darba, issa peress li aħna raħal, le, aħna peress li raħal. Aħna peress li raħal. Ikun emmin, juri l-oħrajn li jkunu fil-pjazza li jek jiġi juhu l-petrol. Għala. Tejdu lix il-11 sena jem. Juri l-eru tal-anzjani. Jiftaħar bil-petrol. Juri l-nis li jem il-pjazza għara jena għatniġin juhu l-petrol. Għaxjena ħanajlek, forsi għara bil-edha ħdejja, għanna mistideni jħor ħandallu. Forsi ignorant, imma jek fxar taħli €8 petrol. Toħodhom €5. Le, aħjar taqbad u timla tank. Ma jtex jaqblu l-lom jaqblu da. Le, ekku. Sinjuri. Il-ponġu bass. Eja, lufs. Mela, taf li ġili tkun Laħam ġdejti jena, eja, fasmi. Missamu daqsek, għax bċimot, nibqaw. Mela, isma. Mela, takkawni dan, bil-ġem. Poġġi bil-qeda xħatmu jara xejbik. Eżatt. Ċaħħa, signori, ġi l-electrician uffiċjali tal-Bonġu Bass. Il-ħannina jibqa sejjer bija ċekin. Komdu tider indreb. Kifin, ċekin? ċekin, jena ħani tolbok. Tajdli, l-esperienza tijak, meta rajt il-Sander ipixxi ġottazza. Som, di għat ma kella toro. Mela, għanibdija jien l-istoria, Mela, sinjuri, għanu Għax niftakar melag. Mela, isma ma niftakar u koll. Mela, kullħat juqot kwit, ħajfemaqu. Mela, sinjuri, da, inna mill-ewwel ġurnata, iż-żinnu li nixtieq li jagħtaw jaqsam dil-esperjenza magħna, jgħidilna ir-rakkonti tagħhom. Titnajdilek stan. Fuq il-linja. Jekk ikollok il-bżonnijiet tiegħek, tmur fuq l-istaffa. Taqbad tazza jkollok tazza standard li dejjem tkun hemm. Li minn hawn nirringrazzjaw il-Kosta li provdewna nara mhux ħażin minnhom, Titfa' fiha,
Tajjeb, umbat teħles minna, tajjeb, didiki, għax ovvjament driver ma kienx ikollu ċans jinżel mill-bass imur jagħmel da fejn ikun bir-rotta. U jekk tħarsu lejn l-istaffa, ġifieri ma nistax norilkom minnaw, imma eżatt biex tagħmel ix-xogħol. Għax inti tagħti darek lejn in-nies li hemm barra, issa tira fuq il-bass. Eżatt. U inti ma tidirx. Issa, bravo, kompli. Issa, meta spjegali dal-metodu, kontinni mill-ewwel Ottubru tas-sena l-oħra, sissa biex nippruv ħad il-biċċa xogħol. Imma isek taf kif? Issa. Dejjem jew ninsertaw toilet, allura ma tiġix iċ-ċans. Issa, ħankompli. Jiena mort nagħmel toilet. Sewa. M'għandix idea. Lucy telqet il-mikrofon. Mela, ħudu. Żommu fuq idek, kanżelu titilqux għall-ebda raġuni. Grazzi. Mela, u jiena mort nagħmel toilet u niġi Għet qabbes, Mela, jien mort il-toilet. Inti mort il-toilet. Iż-zinnu nizel mill-bass u jiena għat-tistrina ħataddi dil-avventura unkun għaddi ma miltiex. Isek bħal meta jkollok kompless. Għed tifhem għax iż-zinnu kien għadu kif ħajjarni dakinhar stess. Allu int ma nafx għalfejn roqgħod fittex il-toilet meta għandek il-kumdita tal-istaffa f'nofs iż-żurrieq. U d-deċidejt għat ħanamela. Ħanamela damar il-toilet waħdi u qomt. Bdejt indur mal-bass, nasib rajtu, indur mal-bass. Sattant insejt li għam il-kamera sien tajjeb. Undur. U ma stajx nizzel fuq l-istaffa xin-nis għaddejjien, nkollu minn maġem il-bass. Allora deċidejt li nizzel it-twiqi u namel, un babdejt nirrealizza li xorta ħanider minn ximkien. Allora ntfajtaw hekk kif qiegħed. Ġib tazza. U għamilt. Pipi fit-tazza. Sada tanda u issa kompli. Mirem komplin, għax ma nafx kif rajtu għentu. Jek tridu. Kif rajnija? Dak t-tedilla kif ħallejt il-kamera zon. Imma x'qed jielet naras. Jien bat li Patrik. Tajtux. Bat li Patrik u għalli. Inti rajtu l-Sander? Għatlu minni men jien naqd n-nies jeta. Għalli dak bis-serjeta għamel. Mela jien. WhatsApp kont batri u. WhatsApp jew ma nafx messenger ma niflax nitkellem mhux minn dak. Ġolu fiġu leġġi. Allora jagħmel li tidħakdok ma. Tella tazza pulit, Le, ħares taraġel. Leġ it-tazza. It-tazza trofew kien, edu ma stajt. Alla ħores ħat jara daw il-messaġġ li Le, dak. Mux da. Irrid insibu. Isma' change subject għax niddejja nitkellmu fuq tajjeb, nitkellmu fuq. WhatsApp kont batu, eċċek jena naqab. Għax jena. Messenger kien batulna, niftakar. Mela, suġġetti li tkellimna fuq dil-ġimgħa u faqgħu wkoll tajjeb għax domna nitkellmu. Mela, meta kont żgħar jien kellna Fiat 127. Comfort. Kien hemm l-isport tajjeb. U dan, peress li kienu ħafna, kienu ommu għaddu toddum, skem kienu tfal tajjeb, għadda sissa. Għana kena Holden. Bejwet u ieħor, sija kem għandek, bejwet u ieħor, tmieni għaddi samma mix-xerta, kellhom Holden. Tuqx titħaq Ansel. Li Holden, dil-Holden, isa l-karozza tal-Ghostbusters, tajjeb. U minna u staqsejna l-nis biex jitfawna daqxej, sa jien nixtieq nisma' minn anti chicken eżempju, bħala familja intom. X'karozza kelkom? Titkun naqra fija dil-karozza, jew trailer, pick-up żgħir xelkom. Senna, jekk qed immaġina li kont l-istatura l-istess li qed. Issa tqawwejt bis-saħħa tal-mara mela. Ara, ħalli biġġomar imma dejjem kont vera jien żgħir. Jien iżżewweġ ta' 23. Bla leħja. Baby face. Ija, mela Sorry, Mary Jane. Xtajtu għawru fatt? Tijana għal-mikrofon dik il-mara t-defendi ruħa. Kif jiniet tider. Blajdi kart bil-fors. Ma kienu jidaħlu nimkien jien. Lilek? Ejwa, għax tan kont jien meta tħadd lena x-xogħol l-ewwel darba l-istess. Ħasbu ħadd mandula li jiena tħalt ix-xogħol. Hemmhekk, ħasbu li jiena qiegħed mort għal xi ħaġa. Fejn Jew li kellek il-issa. Issa nisimgħu l-verżjoni tal-mara illi
ħdieħ isek qed tgħid Mela, nibdew nistaqsik ftit mistoqsijiet. Meta żewġtu kien irqiq u żgħir? ħafna. Mhux għalhekk iżewġitu. Għadem bil-fejders. Mela, jdenna. Le, eżatt. Tant għajna, sar minni da. Kien iqsar minnek. Kontu għalwim. Issa skontu. Immatura. Immatura. Ma ta' żewġna u ismijaj għal. Sfimta? Jow hekk jew kienet jkollu l-growth hormone. Għax laqqas sufa waħda ma kellu. Ismijaj għal intela bis. Mela jiddakkar tiegħek. X'baslan da ngħidha. Jasra, ma tixħakkek naqma fuq rasi. Ajma, la jbirek. Il-mikrofon. Chicken. Ħażin. Ma fej, sorry jekk qed nidħol fil-personal. Ma fej l-aħjar li tħol biex titlaqlek. Jekk dak ma dam bizbet. Enti ħoħsib tiegħek u tindaħal. Right. Rabna u ħriġna mux bil-fidġa. Lus, tiegħek għandu dil-għax. Meta jħok miegħek jitlalu s-suf? Le, mux il-suf jitlalu tiegħi. Ansel bħalissa tixtieq l-arti bl-axħa Mela, Tistaħba waraj. Mela, tajb ngħidu li Ansel li hija tfajla kolta u mistħija li f'daqqa waħda qed tidaj li ġiet hawnhekk. Le mhux nidaj. Nibda naqa' koluri. Edward Kakija għalina biex inneħħu l-birra minn fuq il-mixer. Ma nafx jekk jaħdimx il-PBS. Le, sħiħ. Minni dak il-mixer rar minn hekk sewwa. Veru? Kaffè ġifier minn ħajjieħdu qed ngħidlek jiena ħajibqa' mqajjem bil-kaffè liħa. Biss għax l-electrician li ħadem il-bonġu bass insejt x'jismu. Qatt ma ħad minna xi ħaġa biss jaħasra jekk jiġri xi ħaġa. Kemm kien kelb dal-electrician? Jekk itir xi ħaġa dak tallu l-power supply kien. U biex taxxar l-istess electrician darba qabbattu għax għandi dal-ostrina cable ġej mill-ħajt. Għadu sissa ma ġiġġel. Sorry, inti ma rridx intri tisibu bla suf. Tiri ċans. Mela, għax din irridu neċċaraw. Memx ċara, l-verita l-verita tweġġaw. All right? Issa. Inti toqgħod ħazzabbar u jien noqgħod sampaw lil-baħar. Sew. Għal ħares, għad tkun għaddej ma' ħazzabbar għad il-raġal il-switch jew xi ħaġa. Ġifieri. Naġlu għax ċarlin laħwa. Naġlu għax ċarlin. Ma nix bej podġu Google, għasmu għal-mikrofoni baldik. Isma, mela, karozzi ta' fiex kienu jippakjaw. Il-kortina niftakar. Kortina. Mark 1. Issa raġeja konversazzjoni. Xtihom ċans qed jaslu. Kellu tnejn. Ma niftakarhomx. Kortina, importanti. Aħna kellna kortina ma kont ħabbat il-missieri. Sejjem il-kortina mhux il-Mark 1, il-kbira. Il-kortina l-station. Għaliex kif nitkellmu fuq il-familja tiegħi kulħadd imur li kellna. Le, għax tifhimni. Għajt fil-tradizzjoni mill-kortina rada għal-bass. Tifhimni. Tara. Bass żgur. Bass qed ngħidlek jien. Għajdenna, Lucy, ejja loħa. Aħna konna 12. U missier ishtara van transit. Jaw ndek xuk Giuseppi, 12. U kien ħalla l-coach imkien? Le, bax tara van transit biex għoddu zgur. Fimtasmi. U minnem dak iż-żmien bdew waslu tfal L-iskola konna kien. Għandu niftakru l-Van Bedford. L-iskola konna kien wassalna. U meta kien jagħmel dak il-maltemp kien inizzel. Tal-witta ħarqormi kollha tfal ġo fih biex jinżilhom id-dar fil-xita.
You know, understand? Ansel. Jiena kieku marbaħx il-competition, mux bitċajt. Wara li sirt naf l-ommu kull missierek, kont il-rebħek xaħġa zgur. Sajjeb, bajnuna soċjali kważi. Grazzi, ġivra simpatizza, tifem ma xie xikolla nħabbat fiċi kull jum. Nifem. Isma, dik il-vuċi, bravo. L-uniku mastru daċċa li naf li jaħdem l-aluminium xkellu garanza. Eskort kelli jien. Eskort mill-ħamalli. Mill-ħamalli. U kem kont ippakja fih, l-Lucy? L-Lucy u l-oħra. L-Lucy, l-oħta u l-emmolaw. Dabbe kont kellu. Wisma ħadġeja. Vera li l-Lucy kun neħħejt is-sit biex kun iktar low profile u kont tfaħħa fuq il-kaxxa tal-luminat. Bel, biex il-ħaq maħħa. U tal-rizlim mill-armil u minn Buċumba, dogs min. Niftakru taqali, nsuqom. Nsuqom. U miex taqali spiċċa. Spiċċa. Anka ħalfur. Ħalfur spiċċa u kol. Jena asmani. Ħalfur spiċċa u Danu san, jena. Capri, Cortina, l-eskordaw. Il-chicken. Il-chicken. Mela bil-kija jeni. GT, għenet tiġu għedha. GT. Ara, chicken għandu statura. Alla jbirku. Issa jena l-ewwel karozza tiegħi asħat ma kien jemmen li kellha tkun Fiat 126 biss. U kienet il-ġoja tiegħi. Kif kont issuqha panz? Bit-tintit fuq wara. Bis-subwoofer qastemmen dam. Vera li tagħmel il-low sar-wejjeġ id għaddej dik. Niftakar darba kont għaddej minn ċertu wasfa l-qormi. Waqqafni l-pulizija ta' trafik. U da. Nżilt, tipo, għad naħseb ħajkellimni fuq it-tintit da. Għall-isma law ħabib tiegħi. Nżilt jien nibna xi noħroġ minnha. Għalli ta' falfejn waqqaftek ħabib tiegħi. Biex tajdlu għax inti dik inti ġorra mhix iġġollilek. Ġifieri esperjenzi, imma mbagħad issa il-bambenerit minn wara. U kont tibtila, when I grow up I want to be a Ferrari. Sorry, kella xi sticker tiegħek l-skurt xej. Mhux put some lipstick xej minn dak. Xej minn. Raġel bil-għal. Jent ħarbattu lus imbagħad. Ommu missier u diskoljum u Rosario. Mela kif spiċċa miegħek? U miegħi spiċċa x'qada qalbu. Diki. Isma' x'qed jiskadilna l-ħin u għandna booking għal-ħabta tas-seba. Minnaw vera, onestament, ma nafx ix-xandira li jmiss dat tip meta tkun issa. Li żgur li mhux ħatkun mill-bons babas. Ejja, imma ħankunu minn ximkien ieħor inxandru daw it-tip ta' programmi jista' jkun xi darba meħdej Mario fil-pompa, xi darba jien naf minn fuq it-torri ta' Winja Kort jekk jiġibilna permess. Ejja, ara xej. Ma ngħidux. Tafa. Ma ngħidux xejn. Qed li tal-Fiat il-600. Kammissiri jew persa qed nixra ħafna bija. Dil-Fiat iż-żgħira net. Ta' chicken l-original. Is-600 dik xraħamant. Waħda minn San Paolo ma kienx għada suqa. U xi 15 ilu wafqitni. Kont miexi. U wafqitni u qed titħak. Għat traġġara. Għat li nitħak bik, għat tilala. Għat li xadni kemm rajtek għaddej bik karozza li kelli. Mela titnajdilkom. Għaddu ma nistax nimmaġina kif. Mela titnajdilkom esperjenza simili li kelli kellha ħabib tiegħi Glenn minn hawnhekk insellimna mhux ħajt kuljum u ħalli ma nitfux minnu. U dak Glenn kellu dil-Beetle. U darba għaddejjin u ralda li kien biħlu l-Beetle. U bada jpaqpaqalu bada jgħallu, that Beetle was mine, għax kien barra. U waqafek daw ħasab daw waqaf biex tipo iġibu kumpanija l-ġurġin. Għallu da, għallu, that Beetle was mine. Nizel dal-Inglis, għallu, you son of a bitch. Għallu, this was a fucking rip-off. Għetnajdilkom tifqaq. Isma, suġġetti għolli. Nistaw kien għanna xarlin. Għandaħħala sewax jien nsammara. Dik korrajt. Il-ħanina ħaġa minnaw xar jien ringrazzjak li l-ek mod speċjali. Għax jien xarlin il-gusta. Imma meta titfa wahda ta' 90s. Daqsek, tinfiru. Joħroċ jisu, għana mela għanna dil-image taħħa. Ġiġ titfarra, ġel bilaqal, kollox bilaqal. Malli titfala wahda ta' 90s, tibda semmi postijiet li kienet. Li tajt diċi faj kienet. Għaxina kon fuq tijaj. Fuq tijaj. Kemm li tqajt marraġe. Mansaj. Tajjeb li tenta. Jow tara. Fimta. Isma, u di Lucy, tak
ħatejni fija, mela. Għamlu survey l-Ingilterra u sabu li iktar minn nofs il-koppji li jizzewġu li dakinhar ta' t-tieġ ma jkun smawx it-tieġ dakinhar. Fimt? Imma għax ma jkunu xifilħu, għax ħafna drabi ir-raġel ikun fis-sakra mejjet. Issa, lu, inti kemm ilek li żżewwixt? Jew ma żżewwixx? Le, żewwiġt. Żewġet. Ara, san. Ġrat lek di. L-ewwel lejl. Kif kien? Tajjeb jew ħażin, u mbagħad ma ngħidux iktar għax ħansel ħatmut. ħatmut. Jiena kieku għommi għat tistaqsed il-mistoqsija. Tajjeb kien. Tajjeb kien. Refak tal-alluminju. Dak iżwik għadu tal-. Ma jarfa l-majjar, Le, ħana morna l-lukanda, hej. Saret Ansel inta dek ma. Kem baqa ħat iż-żewweġ bes? Le. Waħdek ħatoqgħod. Wahdi għadni. Daqsek. Mela wieħed. Mela daw, mela xardejn fil-medju evu. Tini naqa ċans. Skużawna nara, naqta fuq il-kamera xan nitkellmu bejn it-tnejn. Kif timmaġinaħ ta' Ansel? Gustuża, bil-flus ridu. Bil-flus irriduh, mela. U importanti li joqgħod x'imkien partikolari jew mill-ħalkirkop. Le, għalli jkunu ħobba u jirrispett. Tajjeb, inkemm użinnu forsi. Senjuri, jekk hemm xi ħadd li jħobba u jirrispetta u għandu naqa' flus, kemm jibatin, ara li għadna l-bubun il-lejla tajjeb. Isma'. Iċ-chicken, interessat fi għadi. X'għamilna l-ewwel lejla x'inti. Mela bdejta minn xellu qassa żejtiela. Ta' min? X'għallin inti jattilna? Tajjeb kien il-lejla jew le. Dik għall-aħħar. Isma' ħanaqra sa. X'għamilna xar? All right. Rajtu l-bilax. Il-chicken naqtak. Il-chicken kien għadu bla suf sa' għizmin. Zom, meħollu mikrofon. Għanifmu għaxdi. Tħanna fil-kamera kienu jisuġin nafx satej u nofs it-tlieta ta' fil-ħodu. Tal-lokanda. Fej konna kosta jinn insomma kienet issa. L-ewwel ħaġa li m'għamilt rajna dak iż-żmien għaxinini għalaqna 23 sena, żewġin. Dak iż-żmien kella il-dik ta' fuq kella l-ġakuzzi fl-esma mal-art. L-ewwel ħaġa li għamilt xieltu u bla ilma. Xieltu bla imma l-istorbju kbir dak il-flor red nieħdu. Ma stajċ nitfim. Imma mbagħad kif spiċċat tajba jew ħażin? Tajba. Nista' nsemmakom daw. Nista' nsemmakom daw jekk joġobkom. Mela x'ġralek. Mela qogħdu mela ġralek sa tgħidilna. Jiena peress li tiegħi spiċċa frakass it-tieġ. Hija dik vera. Sewa mela biex tkunu tafu imma bdajsal minn ma jafx tajjeb. Morna Popeyes Village, iż-żawwiġna u kollu ir-riħ laqa minn Dumbujan. Jaf, inti mqareb. Ismaqati naqaċans, Lucy, ħajji rakkontalek. Ma stajniex immorru lura bil-dajsa, tajjeb, għax kienu wisq imqalleb, għallu ġibna l-privates, u l-privates ġew f'xi l-erba ta' filgħodu u għeb minnu kien ħaramejjed id-driver. Issa l-bicċa, waqsar il-kulħadd barra l-iktar nis importanti, l-familjari, l-best man. Kimba għanna coach maġġiet, konna jiena, il-kunjata, il-kunjatu, missieri, ommi, xizzijiet, Daniel u affaritek, insomma, nis close. Fejna spiċċajna wassalna l-belt, rġajna minn fej konna tlaqna bid-dajsa. Mux tamel, kunjata kelli wassala jien, spiċċajtek fil-driver, jax nissija, dakinar ta' ma kamlu l-bottijiet, wassaltom jien. Isma, jek ti permettu li naħseb posanna biex nalqu ħbib, jena nishtiq insemmalkom il-chicken wara ir-reazzjoni ta' Sander x'kien batinna. Meta induna li Sander kien inqabat pex fit-tazza taħt il-mixer. Ma mis tamela għodi. Ara meġnu Sander. Ma fl-laħġ. Umbat wara ftit meta raħ jeħles mill-materjal li kien għamel. Iblija tazzatu. Tħamru li wiċċi. Isma ġozmar, tu għal-mikrofon. Kif ġozmar? Fl-axħar il-nexxinna nafu. Il-ners ġibta? Emmi għadda barra. Fejn għal-ners? Il-driver emmi. Maħna fħabba fija ħbib mija, kif ija. Ija, ma tej tal-inqasu. Għadan jgħid xi ħaġa. Eżatt, kif int? U jek ta' bħal papri. Bħal papri. Imdejja, kif tista' kun panzer? Imdejja. Imdejja. Għaliex?
U għajja, għaliex. Tliftu d-direzzjoni ta' filgħodu, għax jekk. Ġaqlu li ta' xo iċħat għamettu l-ommara minni kellini saddisa xin nervi li ħedda kolli l-ewel ġimma. Ma jrid ikolkom backup plan, le, sa? Ija, għanna. Minu? Għanna. Il-komander. Il-komander. Minnaw nselmulu l-komander. Għaw, jena, ma nafx, għanna ħejn namlu l-telefonata għal-dal-ostrina komander. Da jena li għan itolbu commission. Għax, il-li u tana, mux il-li u tana trittitti. Irridu nċemplu l-komander u nitolbu commission. Anzi, jena nipretendi li għandu jkonna kif taqbattejt, xin irridu mmorru fuq il-program tijaw. Speċjalment kif Europe Show. Eżatt, għanċempillu issa. Għawnu. All right. Issa rridu nitfugom ma xurxin. Danu Sanjay. Le, jaqbez il-barra u namlu bieċaħna. Dawra kollox nofs in-nies aħna ġibni. Mela, għanċemplu l-senjuri li. Sorry. Naqtawa. Neta kem, għara, jħan podġiru pulita, najdlu qabel li kieku ma waqafni xaħna mill-program, kieku mandekx in-nies li għandek. San, għabat. Għana raja, għabadniex. Jo, battek qabel, fattajtilek naħseb. Le, all right, tista tiħu. Hello. Sena, tis-ċans. Tlaqnu. Kemmu int? Tfaħilu bil-polita. Tfaħilu bil-polita, għax t-dejja. Hello, Commander J. Hello, Commander J. Iva. Good evening. Jena Daniel Kirkop ta' Danusan, uħdejja u Sandra Ġus ta' Danusan u kol, kif int? All right, jinti? Aħna għedin live fuq il-Facebook u xtaqna nkellmu għda xej, Commander. Uħdejna u il-Panzer u ġozmar u għaw taf minn aħna għaraftna. Le. Id-Danusan! Da san all right. Mbataw il-Panzer ma nafx tafux u għalli għafek. Mela, isma, aħna il-lum spiċċajna l-Bonġu Bass u 3 kwarti minn nistana ħajdawru l-istazzjon fuqek. Tajjeb, issa. Imma daw, ovvjament. Il-Buzilles TGM. Aħna minni l-ek pjaċir, sewa, għax aħna għantu n-nis minn tana. Fixi? Fis-sitta tibda l-ħagġa. Daw ma l-kondizjonijiet, fis-sitta tibda. Għax daw imdorrin, u f'dak il-ħin, u nistax titraskuraw. U l-oħra jena lija il-program kultant jista' jiġi Danu Sanjay. Ġifieri niġu saħdejk. Danu Sanjay. Naqbdu niġu ħdejk. X'taħseb? Minar ma tiċċarġana xej, anzi, nipretendu xaġa zaħira, mux hekk? Jena dik naqbizza. Imma li namlu dik il-vuċi sabiħa li għandek il-vera toġobna bis-serjetà, xi kultant semmina naqra x-show. X'taħseb? Mhix problema. Dil, għandna dil. Issa għana fżak. Jista' jkun li tibda ċempellek it-teach, għax m'għandix il-mini ċempel. Kif Sander? Emma waħda t-teach mill-Furjana, jista' jkun li tibda ċempellek i. Nafa minn jettejt, naħseb di ma nodif. L-importanti, all right, issemmili xaġa kontra l-Furjana, jew xaġa kontra l-Labor, ibqija m'għandekx problema. U ħanajdlek oħra, għana ma jfettilek tuħu telefonata u ma tuħodix mal-ewwel u tħalla kard, għax taqlalek kull m'għandek. Eżatt. Mela, Commander J, dixta tirrepeti warajja? Ejja, faqqa. Jiena Commander J. Jiena Commander J. Illi dejjem JJJ għalek nibda l-program tard. U dejjem JJJ għadma naħal. Et niftaħ il-bibien beraħ. Et niftaħ il-bibien beraħ għaj zewċ ħuti d-Danusan. Peress li issa maċċandom bass, li bass ħajkonna anka fil-ħoż. Bass jinklin għalek. Tajjeb, u ħaniġu ħdejk xi kultant biex anka nakkomodaw in-nies illi issa bi pjaċir ħajġu għandek ukoll. Tajjeb. Protet. Għandek toilet l-studio. Isma, bil-pattu l-kondizjoni li maħkom għad ma tiġu bidej konvoj ta' importanti. Le, fil-fak kont sena toilet għankom, għalli fil-kas nġib tazza miegħi. Isma, aħna dejjem inħabtu bil-minkeb. Ejwa nafina. Isma. Fottina jakkel, prajtu.
Isma, mbagħad qabel ma titilqu dan flasjakom, ma kontu tagħmlu tal-sport. Mela attenta x'tlajna bord. Isma' naqra, waħda mill-affarijiet li ġratilna kienu batunna bord, tellawna bord tal-PBS għaliex konna nifrexxew in-nies, immaġina. Imma kanna nibdlu sound effect, immaġina. Naf illi ibsa imma l-aħħar persuna li ħan iġektja mill-Bonġu Bass ħad tkun propju inti. Komanda. Yes. Għaw ix-xemx. Werza, Commander, werza. Professional. Sinjuri, dak kien il-Bons Wabas, grazzi lil dak kolla li kienu qrib tagħna għaw fosthom in-nisa hawnhekk li għalkemm intkom taħsbu li aħna minnilkom il-ġurnata, intkom kontu tagħmlu l-ġurnata tagħna, kontu tibduna b'mod pożittiv, tajjeb. Bħalma tafu, bitnej li aħna ksibna affarijiet minn nafi jiena tlift il-ħija Sander tilafilhom u kontu dejjem hemmhekk għalina waqt dal-proċess ta' dawn. Nirringrazzjawkom ħafna tal-li dejjem kontu hemmhekk għalli anke meta kellna bżonn san. Il-Dave kont qabbejtlu il-lapidi. Il-Panzer kemm il-darba jena, ġożma l-kulħadd. Grazzi lil kulħadd inħobbukom ħafna u nixtiequkom tibqgħu magħna bħalma aħna ħanamlu affarijiet biex nibqgħu hemmhekk ukoll għalikom. X'taħseb ġbin? Ekku, issa mmorru għax għandna l-ikel bukjat, ġifieri. Għal dejjem ta' dejjem! Ċew għalikom, sinjuri! Danu San, Radio Malta.